Il-bini bla rażal u żibel se jwaslu esplużjoni fil-popolazzjoni ta' Wirdien u Ġrieden. Dan qalu Arnold Xiberras, naturalist u espert fil-qasam tal-kontroll tal-pesti, waqt intervista mal-Gazzetta illum, fejn sostna lil mod ta' kif qed ngħixu fis-soċjetà Maltija qed jiffaċilita tkabbir qawwi fil-popolazzjoni ta' speċi problematiċi li qed tiżdied b'mod allarmanti minn ħin għal ieħor. Xiberras saħaq li siti ta' kostruzzjoni jipprovdu kundizzjonijiet ideali sabiex il-Wirdien ikabru l-popolazzjoni tagħhom u jekk ħadd ma jieħu azzjoni jispiċċaw fid-djar tan-nies. Dan apparti li n-nuqqas ta' pjanar fis-sistema ta' drejns u drenaġġ huwa fattur ieħor li jżid f'din il-problema skont Xiberras. Min-naħa l-oħra l-ammont kbir ta' żibel qed jitħalla mitlu fit-toroq Maltin għaliex mhux jinġabar fil-ħin qed jikkawża tkabbir fil-popolazzjoni tal-Ġrieden. U fi kliem Xiberras din il-problema eskalat sew fl-aħħar ġimgħat f'ċertu lokalitajiet fejn jgħixu numru kbir ta' turisti u barranin fosthom f'San Ġiljan, is-Swieqi u f'Taslima. Arnold Xiberras sostna li għalkemm hu flimkien ma' numru ta' kumpaniji ta' kontroll tal-pesti ilhom żmien twil jilmentaw fuq din il-problema, b'dispjaċir innota li l-awtoritajiet tal-Gvern mhux jgħinu fil-mitigazzjoni ta' dawn il-popolazzjonijiet għaliex il-programm tal-Gvern għat-trażin fil-popolazzjoni ta' ċertu speċi fosthom tal-ħamiem salvaġġ twaqqaf ħesrem. Xiberras stenna li l-ħamiem għandhom kapaċità kbira li jmexxu l-mart apparti li bil-ħmiġ tagħhom kapaċi jikkawżaw ħsarat kbar fuq il-proprjetajiet. L-espert fil-qasam tal-kontroll tal-pesti insista li jekk il-Gvern ma jieħux azzjoni immedjata, dan ser ikun ta' detriment kbir għal speċi oħra li huma kruċjali għall-ekosistema tal-pajjiż, apparti li jinħolqu wkoll problemi għal eluf ta' residenti Maltin.